l-importanza tal-bidla, l-importanza tat-tiġdijt. U kemmu waktar importanti t-tiġdijt met inti tkun fil-gvern. Il-tentazzjoni hija li ġala darba inti qiegħed fil-gvern ma timbidilx, tibqa' bl-status quo. Jien ma nemminx li għandu jkun hekk, anzi nemmen illi fil-gvern iktar tikber l-importanza li l-moviment jibqa' jirriġenera ruħu. Irid jirriġenera ruħu fuq livell ta' gvern imma wkoll fuq livell ta' partit.